In-naħla Maltija. Apis mellifera rutneri. L-insett nazzjonali ta' Malta. Madankollu, din is-sottospeċje endemika għall-Gżejjer Maltin għadha taffaċċja sfidi kbar. Il-Fondazzjoni għall-Konservazzjoni tan-Naħla Maltija qiegħda tniedi proċess lejn pjantazzjoni għall-konservazzjoni tal-insett nazzjonali. Ejjew flimkien ingħaqdu ban wieħed, dak li nipproteġu l-insett nazzjonali tagħna. Il-kontribut tiegħek ser jenna nifformulaw pjantazzjoni kif jixraq lin-Naħla Maltija.